Kien hemm raġel li waqaf bil-karozza quddiem ħanut tal-fjuri. Rid jordna bukkett fjuri sabiex jintbagħat lil ommu li kienet toqgħod 3 sigħat karozza il-bogħod minnu. Malli ħareġ mill-karozza, intebaħ b'tifla ċkejkna li kienet qed tibki fil-kantuniera tat-triq. Tħassara. Għalhekk mar fuqha u staqsija x'kien ġrala. Xtaqt nixtri warda ħamra għal ommi, imma għandi biss 75 ċenteżmu u warda tiswa €2. Weġbitu? Ir-raġel tbissem u qal: Ejja miegħi, issa nixtrilek jien il-warda. Xtrala il-warda u magħha ordna il-bukkett fjuri biex jintbagħat lill-ommu. Kif kienu ħerġin mill-ħanut, ir-raġel offra li wassal lit-tifla id-dar bil-karozza. Iva jekk jogħġbok, ħudni sant ommi. Ħatfitu fil-kelma it-tifla. Kif telgħu fil-karozza u ritu triq li kienet tagħti għaċ-ċimiterju. Hemm poġġiet il-warda fuq qabar għadu frisk. Kif ra hekk, ir-raġel mar jiġri lura għand il-ħanut tal-fjuri. Malajr ħassar l-ordni tiegħu, qabad il-bukkett u saq għal 3 sigħat sħaħ sad-dar tommu.